Wasal iż-żmien li nsebħu il-lokalità tagħna u nirreġeneraw Birzebbuġa fl-era moderna. Dan intqal mis-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri f'kumment ma' One News dan wara li tħabbar il-proġett ta' reġenazzjoni tax-xatt ta' Birzebbuġa b'investiment ta' 12 miljun euro. Dan il-proġett li se jsir mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi se jwassal għal tisbieħ tal-promenad u 5 spazji miftuħa ġodda. Hawnhekk issemma kif dan il-proġett f'Birzebbuġa jingħaqad ma' deċiżjonijiet oħra li ttieħdu minn Gvern Laburista. Naħseb dan il-proġett jillinkja ma' numru ta' deċiżjonijiet li ttieħdu fil-passat f'Birzebbuġa. Tul dal-aħħar 10 snin rajna t-twaqqif tal-impjant tal-30 ta' Marzu, rajna deal biex il-Freeport ma jkomplix jidħol ġewwa u numru ta' miżuri oħra biex inkomplu nsaħħu l-lokalità tagħna. Issa wasal iż-żmien li nsebħu l-lokalità tagħna li nirreġeneraw il-Birzebbuġa biex tidħol ukoll fl-era moderna, f'era ġdida ta' tisbieħ u kemm ir-residenti kif ukoll dawk li jżuruna jistgħu jiltaqgħu f'post aktar organizzat u sabiħ f'Birzebbuġa.